weħel il-monument ser jinqalla minn postu temporanjament u sabiex ma jaraħx bajnejh sejrin nineħuh u jerġgħu iwaħluh kemm se jdumu iġerruh. Kemm sa nimmisjah sakemm jerġgħu ipoġġuh, insemmih biss ġismi xewk jaqbiż li jidmuh. Għaluli Benedittu ma jieħux gost bih li kieku kien ħuh, żgur kienu jħalluh. Għadni ma nistax nemmen kif ser imexxuh, fej sejrin jaħbuh u f'liema toqba se jpoġġuh. Jekk tafu b'xi toqba fejn intom itriduh, naħseb tistgħu tieħduh basta wara sew taħsluh. Ħadd ma jaf japprezza l-arti li fih, jew il-ħin li ħadd jien biex nippoża għalih. Inserta f'nofs ir-rotta minn fejn jgħaddi Beneditt qiegħed ngħidilkom xejnsewwa.com. Xejn sewwa